Mela ħatibda inti ħajkolkom 30 sekonda għal kull item mysterious sabiex kun tistgħu idbiħu ħaġġibilkom l-ewwel wieħed. Qabel nibdew, wedduhom il-dan nies li intom ma tafux x'inhuma l-oġġetti u ħabbiħuhom derenden, vera? Inti ma rajtomx, Marija, inti ma rajtomx, mela Daniel ħajpoġġi l-ewwel oġġett li huwa banana ġam 10 fil-plastik. 1, 2, 3, tlaq nissa. Biħħilhom. Sinjuri ħarsu leha. Di ma ttikom xogħol xejn, tiġi din il-kaxxa tal-plastik pulita, imqaxra u lesta biex jekk ma tiklux dak il-ħin, il-kaxxa tista' tissiġilla ruħha, ddaħħalha ġo refrigerator u jekk jerġa' jaqbdek forsi xi ftit bil-lejl, il-banana m'hemmx għalfejn tiġel id-dawla tkun imqaxra lesta. 30 sekonda dew. 8, 7, Mela, diki, minn iċempel issa nġibulu 10 kaxxi d-dar għal 10 euro. Il-prezz, Mark, kemm ħanbiħu? 10 euro nġibulu 10 kaxxi. Il-ħarnejna. Signori Mario Morales! Ejja, dejja Mar ħanċedu La barokka. lil Marija. Noħdulek kull banana u ntik diż-żarbuna il bħala special feature għandha umbrella. Dik edha Mar biex ngħinek biex meta tagħmel ix-xita ma jixxarrabx, orajt tagħna. 30 sekonda jitilqu issa la barokka. Esklusiva din iż-żarbuna da kif libsita bħala eżatt Rihanna fil-Golden Globe Awards u fil-fatt hija eżattament l-istess takuna, l-istess tip ta' materjal. Il-materjal huwa pelux, il-vera sof il-fatt jiena meta qed inħossu il-vera tinħoss. Din l-umbrella x'inhi tagħmel hawn? Din l-umbrella qiegħda hawnhekk bħala tiżjien biex inti timmarka x'inhu da tip ta' żarbu. Kull ma hu 20 euro. 20 euro Proset. Mario. Zarbuna. U issa għandek xarba ġdida, għadha toħroġ issa, għandek id-diet water. Tlaqna. F'kollox il-Maltin f'daqqa waħda fissaw fuq id-dieta. Kulħadd irid jirqa' imur jagħmel it-training, jiġru fil-għodu, ġieli mmur fejn noqgħod norox naqrak minni u nara n-nies jiġru fl-erba' ta' fil-għodu nibda ngħid veru, daw qed jagħmlu d-dieta. Missa sinjuri moħħkom hawn għax issa ħarġet xi ħaġa ġdida. Mhux soltu nsabbat imma llum ħanagħmel nara. Enfasi kbira. Dan il-bottle tal-ilma Diet Water. Kaxxa sħiħa 48 għal 20 euro biss. U nġibu ilkom id-dar joddan jossan. Il-ħannina d-dinja kompromettera. Bravo! La barokka għandek l-aħħar item biex imbagħad naraw kif mortu, hawnhekk għandek printout ta' fanal biex jekk jinfaqalek il-fanal tkun tista' tużalilu biex ma taqlax stazzjoni jitlaq issa. Fanal. Oret, skużawna. X'inhi di? Printout ta' fanal biex jekk alla ħares qatt ikollok inċident twaħħallilu ma taqax stazzjoni. Tiddejja taqla ċitazzjoni u x'vera u let paxxuhomx il-warden. Illum issa invenzjoni ġdida. Jekk inti jinqalalek il-fanal għandna sticker u l-warden lanqas biss jinduna. Sinjuri, kull ma jiswa da 5 euro. Nistgħu intukom pakkett ta' 10 biex għax jekk tinqalalek forsi ħabba xita inġibulek id-dar b'xejn 5 euro biss pakkett ta' 10. Ismgħu minni. b'5 euro tifranka tikket ta' 60 euro werti u x'vera. Mela ċemplu issa. Sinjuri! La barokka! San, Mar, ħan istaqsi lilu għall-opinjoni. Kif marre? Tajjeb ħafna ħafna. Brava, oh. Brava Ta' min jimpjega ġbirek just in case ma Jiena ma dik bżonnama. Ifimni, nixtieq narakom flimkien, kunu nara. Nkun onest kont tajba, pero il-Morales, sinjuri. Uwa, il-Morales. U ta' din bħala rigal għanduk il-mikrofon u ħadd kantanna id-diska l-istess fuq il-bank ta' tele-shopping Mario Morales. Sinjuri, il-kantant Mario Morales. Din is-song. Kont nibda program biha. I see trees of green, red roses too. Skużawni għax sar ħafna ħin, sa kompli għawara tajjeb. Ħaniqfu għal-waqfa zaħira, għalix se naraw in-nies lesti li jagħmlu l-50 euro kif niġu lura Mario Morales. Għadda tajtni. Għawem.